Illum 28 ta' frar hija l-ġurnata dedikata għal mart rari u għalhekk dalgħodu ġiet organizzata konferenza nazzjonali mill-Alleanza Nazzjonali flimkien mal-Ministeru tas-Saħħa u l-Università ta' Malta taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta bit-tema Empowering Lives Rare Diseases in the Evolving Maltese Society. Fost dawk preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-President tal-Alleanza kontra l-Mart Rari, Michel Muscat, u l-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Abela. Din il-konferenza ġiet organizzata sabiex tenfasizza l-bżonn ta' politika soċjali li tara fir-realtajiet tal-pazjenti b'mart rari u tal-familji tagħhom u tipprovdi s-sapport konkret. F'Malta kuljum hemm bejn 25 u 30 elf persuna li jqumu jiġġieldu l-ġlieda ta' mart rari. Ħafna minn dan il-mart rari huwa ġenetiku u kroniku b'80% tiegħu huwa ġenetiku. Is-sintomi ta' mart rari jistgħu jidhru mat-twelid jew fit-tfulija, iżda xi drabi jidhru la darba tintlaħaq l-adulti. Michel Muscat saħqet li l-iskop prinċipali huwa li jinħoloq pjan nazzjonali ċar. Qegħdin hawnhekk at least għandna l-bidu fejn inġbarna flimkien u nħarsu l-qudiem sabiex fil-xhur li ġejjin inkomplu nitkellmu mal-gvern u mal-stakeholders kollha dwar dan il-pjan li jara li kull persuna ikollha l-istess dinjità, l-istess aċċess għal servizzi u ikollha aċċess għal ħajja mimlija b'dak kollu li tkun tista' tagħmel. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Joe Etienne Abela spjega li fost il-mart rari li huwa flimkien ma' numru ta' kollegi li taqgħu miegħu fil-karriera tagħhom hemm il-kanċer fil-pajp tal-ikel, kanċer tal-frixa u s-sarkoma taż-żaq. Fil-ġurnata ddedikata għal mart rari qegħdin nattendu għal konferenza dwar mart rari f'pajjiżna. Il-Gvern huwa ta' spalla għal persuni li jbatu b'dan it-tip ta' mart b'investiment, dedikazzjoni tal-professjonisti tagħna u t-taħriġ tagħhom.